Il-temp mill-lizba fir-raħa l-pittoresk ta' Marsa Xlok kienet iċċelebrata l-festa ta' San Girgor. Din il-festa ssir l-ewwel erba' fuq lajt il-kbir u tmur lura s-sena 1519 meta pajjiżna ħeles mill-marda tal-pesta. Ta' kull sena bosta Maltin jinżlu Marsa Xlok u jqattaw nofsanhar hemmhekk. Ħafna jieħdu l-opportunità biex jaqbżu l-baħar u jomu l-ewwel għawma tas-sena. Iżda fil-ħin li żorna r-raħal aħna jidher li ħadd kien għadu mat-tanta jagħmel dan. Minn flok il-pubbliku preżenti għażel li qatta l-ħin billi jdur il-monti u jilab it-tombla jew jittanta xortieħ fil-fiera biex jirbaħ xi rigal ċkejken. Iżda mhux biss, ma kull min iltqajna ma naqsux milli jgħidulna li mal-ħin żaqhom ser taqalhom għal xi ġelat jew ikla tajba. Le kull darba niġu aħna. Jiena minn Taslima. Mhux jogħġbok fil-fest. Kollox jogħġobni għax hawn naqra minn kollox. Kif se jitqattaw għal-ġurnata? Ħanibqgħu għaw, nippruvaw sal-aħħar, forsi naraw in-nies jgħumu wkoll. Jħu peċir it-tifel ukoll. Le, di l-ewwel sena li ġejna aħna, l-ewwel sena. Kif biħsibkom tqattaw il-ġurnata? Free. Nduru naqraw, ngawdu naqa x-xemx li ħarġa l-ġurnata sabiħa u forsi niklu xi ħaġa. Manna nieħdu l-kafe. Issa ħammorru naqa fuq id-dajsa, imma qed naraw xew fuq il-monti. Nifhem, hu tradizzjoni. Xilbqija bħal ħattu jkun hawn il-monti u hekk. Ġast biex noħorġu naqraw. Kollha xi ħafna affarijiet u minfettixxi irħas issa xejna naqra fuq ħa noqogħdu niklu. U kif se tqattaw għall-kumplement tal-ġurnata? Issa ma naqra t-tombla, għażik inħobba daqs xejn, naġgħu niklu naqra ħob soħra. Nduru, bat noqogħdu nilabu t-tombla bejnietna. Din il-festi jew wkoll għall-qalb ħafna żwieten mijiet jerħula għall-għana li ssir fir-raħal stess u kien propju f'din l-okkażjoni li tħabbru d-dettalji brabta mal-għana festa din is-sena li ser ikun qed isir għall-ewwel darba fiż-Żejtun. L-għana fest beda fl-1998 u minn dejjem sar fl-Argotti. Minħabba xogħlijiet li qed isiru hemmhekk, din is-sena l-għana fest ser isir fiż-Żejtun fit-23 u l-24 ta' Ġunju, kif ukoll fl-Imnarja fil-Busket u anke f'Bir Zebbuġa. B'hekk dan il-festival ser ikun qed jieħu aktar ħajja f'lokalitajiet li għandhom rabtiet b'saħħithom mal-għana tradizzjonali.